dawn il-gżejjer. Numru ta' deputati nazzjonalisti tennew dak li qal il-kap nazzjonalista nhar il-Ħadd li għadda fir-Rabat Għawdex meta saħaq li pajjiżna jeħtieġ joħroġ mill-pandemija biex immorru għall-elezzjoni. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni. Din id-dikjarazzjoni li jirreġixxew bosta sabet l-appoġġ ta' deputati nazzjonalisti bħal Karguder u Jason Azzopardi. Saħansitra l-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus sfida lill-Prim Ministru. Taqbel mal-kap tiegħek li rridu noħorġu mill-pandemija kemm jista' jkun malajr biex immorru għall-elezzjoni ġenerali? Ejba mela naqbel 100%. Taqbel mal-kap tiegħek li rridu noħorġu kemm jista' jkun malajr mill-pandemija biex immorru għall-elezzjoni ġenerali? Mela għaliex. Taqbel miegħu? Inti ma taqbilx? Le, qed insaqsi lilek jien. Iġri Robert Abela jgħidilna x'qal illum, ħanaraw x'ser jagħmel. Tkellem tajjeb ħafna tħabb tal-oppożizzjoni l-bieraħ iva. Id-deputat Awċi Chris Sajt li ħadem il-kampanja ta' Bernard Grech għal kap nazzjonalista kontinwament ħarab mill-mistoqsija u qabad fuq argument li kienet iċċarat is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika jiem ilu. Għalli li noħorġu mill-pandemija biex immorru għall-elezzjoni ġenerali. Taqbel miegħu iva jew les. Mistoqsija sempliċi ħafna. Jiena nagħmel il-mistoqsija li 3 ministri Awċin li ħadd minnhom ma tkellem. Taqbilx mal-kap tiegħek. U intom tas-Super One. Taqbel iva jew le. U intom tas-Super One. Kompli taħrab għall-mistoqsija. U qed nwieġbek mhux Mhix twieġibni, mhix twieġeb il-mistoqsija li qed nagħmellek. Deputati oħrajn ħasshom skomdi jwieġbu. Taqbel mal-kap tiegħek li rridu noħorġu kemm jista' jkun malajr mill-pandemija biex immorru għall-elezzjoni ġenerali. M'għandix kummenti x'intik. Taqbilx miegħu taqbel iva jew le. Taqbel ma dak li qal il-kap tiegħek li rridu noħorġu kemm jista' jkun malajr mill-pandemija biex immorru għall-elezzjoni ġenerali. Sellimlek dejjem. Taqbel miegħu iva jew le. Ma taqbilx mal-kap. Dan fil-waqt li d-deputat nazzjonalista Mario De Marco ried igiddibna. Ma żewġ affarijiet differenti ma qal xejn u qal importanti li noħorġu mill-pandemija u aħna preparati wkoll għall-elezzjoni ġenerali. Iżda Bernard Grech fil-fatt qal li jrid li pajjiżna joħroġ mill-pandemija għal raġunijiet li jridu. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni.